Dan huwa l-istat diżastruż li fih tħallit il-kċina ta' residenza San Vincenz de Paul. F'Mejju li għadda din il-kċina ingħatat ċertifikazzjoni mid-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali ta' Grad F u din ma kinitx l-ewwel darba. Hekk ġara wkoll taħt amministrazzjoni preċedenti. Anke f'rapport li sar mill-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS intqal li din il-kċina tinstab fi stat ħażin u dan kawża ta' traskuraġni. Quddiem dawn ir-rapporti l-kċina ma setax tibqa' titħaddem kif spjegat is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana. Ħadna d-deċiżjoni illi din il-kċina nagħlquha b'mod immedjat biex tinbena kċina ġdida li tkun state of the art. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana żiedet li l-istat diżastruż li tħallit fiha din il-kċina ħalla effett ukoll fuq il-ħaddiema li kienu jaħdmu f'din il-kċina. Fost oħrajn kien hemm nuqqas ta' saħħa u sigurtà. Il-kondizzjonijiet kif sajtu taraw intom ma kinux tajbin, anzi kienu jimminaw id-drittijiet tal-ħaddiema, però min-naħa tagħna tajna l-assigurazzjonijiet kollha minn qabel, tkellimna anke mal-unions biex il-ħaddiema iżommu l-kundizzjonijiet tagħhom tax-xogħol u nirringrazzjahom dejjem tax-xogħol li taw s'issa u tal-kooperazzjoni sħiħa li qed juru magħna. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana qalet li biex tkun assigurata kontinwità fil-provvista tal-ikel ser jingħata kuntratt proviżorju approvat mill-Kumitat Ġenerali tal-Kuntratti. Bl-anzjani residenti ser jibqgħu iżommu l-istess menu. Għalkemm se toħroġ sejħa l-offerti għall-ikel, is-Segretarju Parlamentari assigurat li ħadd mill-ħaddiema ta' din il-kċina mhux se jitlef l-impjieg tiegħu. Minn din il-kċina jieklu mal-1300 resident.